L-iżviluppi politiċi tat-tnejn bdew fl-10 ta' filgħodu b'laqgħa tal-Kabinett f'Kastilja. Għal din il-laqgħa li damet ma' 3 sigħat attendew il-membri kollha tal-Kabinett. Skont il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, wara din il-laqgħa tal-Kabinett ma kien hemm l-ebda żviluppi ġodda. Ministru. Isma'. Kien hemm xi żviluppi ġodda? Le, ma kien hemm. Ħafna ministri ma ridux jagħtu kummenti lill-midja. Ministru, kien hemm xi żviluppi ġodda? M'għandix kummenti x'intikom. Is-sitwazzjoni kif se tissolva? Ngħidlek li m'għandix kummenti x'intikom. Ministri, kien hemm xi żviluppi ġodda? M'għandix kummenti. Kif se tissolva din is-sitwazzjoni? No comment. Kien hemm xi żviluppi ġodda, Ministru? Saqs il-mara għax dik tkun taf. U kif se tissolva s-sitwazzjoni? Saqs il-mara hawn. Kien hemm xi żviluppi ġodda, Ministru? Jikkommenta l-Ministru, grazzi. Kif ħassolvu għas-sitwazzjoni, Ministru? Prim Ministru, kien hemm xi żviluppi? Skużawni għandix nagħmel, grazzi. Kif ħad issolva s-sitwazzjoni? Fin-nofsija bdiet il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. B'ħafna membri parlamentari jiddeċidu wkoll li ma jirrispondux għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Klajt, x'qed jiġi offrut lil Franco? Hemm offerta għal Franco De Bono? Għal din il-laqgħa għal darb'oħra għat-tielet darba konsekuttiva ma attendix Franco De Bono. X'taħseb li għandu jagħmel il-Prim Ministru f'dal istadju? Ma nafx, mhux fideh. Huwa totalment fidel il-Prim Ministru. Għal xi soluzzjoni? Totalment fidel il-Prim Ministru. Kien hemm xi kuntatt ma' Franco De Bono? Assolutament. Beppe Fenekadami min-naħa tiegħu qabel ma daħal għall-laqgħa tal-Grupp Parlamentari għalli għadu jsostni dak kollu li qal fuq Franco De Bono is-sibt li għadda. Franco De Bono għajrek illi inti gdibt kif gideb Misser fuq Alfred Sant. Sostni dak kollu li qatt fil-konfront ta' Franco De Bono. One News jista' jiżvela li fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għall id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami li bid-dikjarazzjonijiet li għamel nhar is-sibt fil-konfront ta' Franco De Bono ma kien ta' l-ebda għajnuna. Fenekadami ma reaġixxiex, iżda derbis jitbissem. Il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista damet biss nofsija. Kienu il-Prim Ministru u l-Wib tal-Partit Nazzjonalista biss li wara l-laqgħa tal-Grupp Parlamentari taw kummenti lill-midja. Kenna laqgħa tal-grupp parlamentari biex nippreparaw għad-dibattitu tal-lejla. Diskutejna d-dibattitu kif għandu jsiru f'liema direzzjoni għandu jimxi, issa il-lejla morru l-Parlament. Kif ħad issolva s-sitwazzjoni? Min-naħa tiegħu il-Wib tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li ħareġ l-aħħar wieħed minn din il-laqgħa għalli kien hemm kuntatti bejnu u bejn Franco De Bono. Iva kien hemm kuntatti ma' Franco biex naraw meta jixtieq li jitkellem u naraw li l-lista tal-deputati li ħajtkellmu tkun in order u m'għandix dubju li fil-mwewt li ġejjin ikonni prattikament il-kulħadd in order. One News jinsab informat li matul il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari ingħataw istruzzjonijiet biex sakemm jitkellem Franco De Bono il-kelliem għan-naħa tal-Partit Nazzjonalista ma jattakkawx. Intqal jekk ikun hemm bżonn din il-pożizzjoni tkun riveduta wara li jitkellem De Bono nnifsu. One News jista' jiżvela wkoll il-Prim Ministru informa lill grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista b'dak li ġara matul il-laqgħa qasira ħafna li kellu l-ħadd ma' Franco De Bono f'Kastilja. Lorenz Gonzi qalli huwa informa lil De Bono li lest li jilqa' xi talbiet tiegħu bil-kundizzjoni iżda li jiffirma karta li fiha jwiegħed li ma jostakolax it-tmexxija tiegħu sal-aħħar ta' din il-leġislatura. Franco De Bono ma ċċettax din it-talba. Meta mistoqsim il-ġurnalisti, David Aġus ma kkonfermax il-Prim Ministru informa lill-Grupp Parlamentari dwar dak li ntqal fil-laqgħa ma' Franco De Bono. Nafx fuq il-laqgħa ta' Kastilja dik xi ħaġa bejn il-Prim Ministru u Franco De Bono.